Fil-bidu tad-diskussjoni fl-istadju tat-tieni qari tal-abbozz ta' liġi li emenda l-att dwar il-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija, id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami attakka l-proposta tal-Gvern li se tneħħi s-seta' tiegħu li jaħtar il-Kummissarju tal-Pulizija. Fid-diskors tiegħu Fenekadami fetħilha wkoll kontra l-Kummissjoni tas-Servizz Pubbliku, entità kostituzzjonali li għandha rappreżentanza ekwa tal-Gvern u tal-Oppożizzjoni, u ċ-Chairman huwa maqbul bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra. Qed jgħidulna il-Kummissarju ħajintgħażel minn awtorità indipendenti għax qed jgħid jmur quddiem il-Public Service Commission. L-attakk ta' Fenekadami fuq din il-Kummissjoni imur kontra dak li qal il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija. X'nek fimtek sew inti fil-Kummissjoni għandek fiduċja? Fil-Kummissjoni għandi fiduċja. L-abbozz ta' liġi proponi wkoll li l-kandidat magħżul jgħaddi mill-arbil tal-Kumitat Parlamentari rappreżentat miż-żewġ partiti permezz ta' grilling. Iżda bl-aktar mod surreali Fenekadami qal li dan mhux trasparenti. It-tielet gidba, Sur President. Qed jgħidulna illi il-proċess huwa wieħed trasparenti. Fenekadami iftaħar bil-mod kif il-Kummissarji tal-Pulizija kienu jinħatru b'mod dirett fi żmien gvernijiet nazzjonalisti, inkluż meta ntażel kummissarju Ribsew tal-hekk imsejħa Pulizija tal-Ġaketta Blu li kienu konnessi mal-Partit Nazzjonalista u kienu tresqu l-qorti fuq allegati atti kriminali. Sur President, aħna kellna sistema illi ħadmet. Kenna sistema f'dan il-pajjiż illi l-mod kif kien inħatar il-Kummissarju tal-Pulizija. Fl-istess waqt li Fenekadami beda jippridka favur ħatrit biż-żewġ terzi fil-Parlament, ftaħar li Simon Busuttil kien ġie magħżul fi kliemu handpicked minn missieru, dan mingħajr ebda sejħa pubblika. Dakinhar Prim Ministru l-papa tiegħi Edi Fenekadami tefajnejh fuq dan l-avukatin żgħir da' Żembirott biex jkun il-persuna handpicked, iva, handpicked bil-dakinhar Prim Ministru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.